Is-settur tal-avjazzjoni, is-settur tal-gaming, is-settur tas-servizzi finanzjarji u l-qasam tal-inġinerija. Huma dawn is-setturi ekonomiċi li ftaħar bihom il-Prim Ministru Robert Sabela waqt id-diskors politiku tal-ħadd filgħodu quddiem iż-żgħażagħ laburisti. Għalkemm Robert Sabela ma semmix dawn huma kollha setturi li ħoloq gvern nazzjonalista, viżjoni ċara u sostenibbli li kellu għal Malta u għawdex. Tara x'qed jirnexxilna noħolqu nsemmi s-settur tal-avjazzjoni, is-settur tal-iGaming, is-settur tas-servizzi finanzjarji b'mod ġenerali, qasam tal-inġinerija, l-qasam tal-matematika. Dak huwa li qed jirnexxielu jipproduċi s-suq tax-xogħol tagħna. Robert Sabela u Lidja tkellmu wkoll dwar is-saħħa mentali u fost diskors ta' kemm huwa importanti li din ma tkunx stigma, il-Prim Ministru Sabela ma ta' ebda data dwar meta dan se jsir. Għandek episodji mbagħad ta' saħħa mentali li huma ta' natura akuta illi jkunu jirrikjedu li inti tirrikorri fl-isptar ta' saħħa mentali. U hemmhekk fejn allura l-pass li jmiss. Dan minkejja professjonisti ilhom snin jgħidu li l-Isptar Monte Carmeli mhux sptar li qed jiffunzjona kif suppost. Kaġun tal-fatt li l-Gvern injorah kompletament. Fid-diskors tiegħu Sabela kompla wkoll bir-retorika ta' kemm żgħażagħ huma sidin ta' djarhom. Il-Prim Ministru jonqos milli jgħid li biex dan ikun possibbli huma tkunu kostretti li jaħdmu full-time u part-time blown li jibqa' mdendel fuq rashom għal ħajjithom kollha l-persuni single u b'detriment fuq il-ħin ta' kwalità li l-ġenituri għattaw mat-tfal.